Saret kritika mill-lecture person tal-KMPD dwar il-ħabb tal-persuni b'diżabilità. Ma nafx għandek xi twieġeb. Naħseb għadu ma femx eżatt x'inhu dal-ħabb. Inti konxu li fid-dokument tal-budget kien hemm proposta sabiex iż-żieda tkun għal dawn il-persuni b'diżabilità tkun ta' 5.16 € fil-ġimgħa? Jiena waħda mill-affarijiet li jiena konxi li kienet teżisti liġi għal 50 sena. B'rispett kollu, ma wieġibx id-domanda tiegħi dwar il-516. Jiena Il-516 żieda għal persuni b'diżabilità 5.16 € fil-ġimgħa. Mill-diskors tal-budget tal-ġimgħa l-oħra din ma semmitx għalfejn neħħejtuha mistoqsija ċara. Jiena waħda mill-affarijiet jiena għandi id-dokument uffiċjali qudiemi tal-budget ta' din is-sena d-dieħla, għandi id-diskors tal-budget tal-Ministru tal-Finanzi, dawk huma id-dokumenti uffiċjali, taħseb li dik biss kellna u kemm għandna proposti nista' ngħidlek li għandna proposti biex nagħmlu 15-20 sena oħra fil-gvern u bil-mod attitudni tal-kap tal-Oppożizzjoni issa nassigurak li l-hemmhekk mixin.